L-isfidi li għandha l-lokalità tal-Ħamrun kienu diskussi waqt żjara li d-deputat mexxej tal-Partit Laburista għamel fil-Ħamrun, akkumpanjat minn uffiċjali oħra tal-partit u 6 kandidati f'din il-lokalità, qabel tkellem man-nies li l-ħadd filgħodu ħadu l-okkażjoni tat-temp sabiħ u ħarġu satri ewlenija tal-lokalità. Min għal qudies, min għal ftit ħin ta' mistrieħ u min għal xi qagħdi oħra. Qabel rikonoxxa l-isfidi li għandu l-Kunsill Lokali tal-Ħamrun, dan għax hija lokalità li qed tinbidel dejjem aktar f'ċentru kummerċjali, xi ħaġa pożittiva iżda li magħha jaf iġib sfidi oħra. Il-lokalità tal-Ħamrun hija lokalità diffiċli ħafna. Hija lokalità diffiċli għaliex hija belt li għandha popolazzjoni qed tixjih u t-traffiku dejjem jiżdied. Allura tista' timmaġina kemm kellhom jistinkaw il-kunsilliera, is-sinku u l-kunsill kollu bil-ħaddiema tiegħu biex qed naraw li l-frott li taw. Fid-dawl ta' dan kollu, Tony Abela insista li l-Gvern għandu jagħti aktar għajnuna lil din il-lokalità. Din hija belt li qed tinbidel u hemm bżonn l-għajnuna kontinwa tal-Gvern ċentrali. Għalhekk jien nappella lill-Gvern li kull meta dan il-Kunsill partikolari ikollu bżonn l-għajnuna tal-Gvern itija b'ħeffa u itija b'effiċjenza. Abela fisser kif bir-riżorsi li għandu l-Kunsill tal-Ħamrun ħadem baqal u għalhekk fil-11 ta' April ir-residenti għandhom jerġgħu jagħtu l-fiduċja tagħhom lill-Kunsilliera tal-Partit Laburista.